Il-magna interna tal-Partit Nazzjonalista baqgħet timbotta sal-aħħar ħinijiet tal-kampanja interna l-ħatra ta' kap lil Simon Busuttil, imbottar li llum fl-opinjoni ta' numru ta' kunsilliera li tkellmu magħna għalunna li qed isir mod sfaċċat u mingħajr ebda kontroll. Matul dawn l-aħħar 3 snin kif beda jberraq l-inkwit intern fih dan il-Partit Nazzjonalista, il-magna interna ħasbet sabiex jintażlu kunsilliera nazzjonalisti biss dawk li jkollhom fiduċja assoluta Florence Gonzi. Dawn l-istess kunsilliera li huma lealissimi lejn l-ex kap nazzjonalista u mmexxija direttament mill-klikka li la tiddomina l-partit għal snin twal qed jagħmlu minn kollox biex l-affarijiet ma jinbidlux fih dan il-partit sabiex ħadd minnhom ma jispiċċa jitlef postu. Dan qed iwassal biex Simon Busuttil jiġi mbuttat b'saħħa kbira internament biex jeleb lill-avversarju ewlieni tiegħu Mario De Marco li diversi esponenti nazzjonalisti qed jarawh bħala theddida fuq l-influenzi tagħhom. Fost dawn il-klikka tal-ex Ministru Austin Gati li sissa għadha tgawdi appoġġ kbir minn fost il-kunsilliera nazzjonalisti. Din il-kampanja meqjusa minn numru ta' kunsilliera viċin De Marco bħala waħda żleali u inġusta fil-konfront tal-kandidat favorit tagħhom waslet f'punt fejn saħansitra l-użu tad-dar ċentrali saret xi ħaġa esklusiva biss għal Simon Busuttil. Dan derbiċċar fl-aħħar attivitajiet li ġew organizzati minn dawn iż-żewġ kandidati, fejn Simon Busuttil baqa' jagħmel laqgħa wara l-oħra d-dar ċentrali waqt li Mario De Marco spiċċa juża swali f'lukandi ewlenin. Jidher ukoll li fl-aħħar sigħat bdew isiru saħansitra numru ta' telefonati lil kunsilliera nazzjonalisti minn persuni li jaħdmu d-dar ċentrali u li jappoġġaw lil Busuttil. Telefonati intiżi sabiex ikomplu jkabru l-appoġġ ta' Busuttil fost dawn l-istess kunsilliera. Il-messaġġ li qed tmexxi l qudiem il-klikka ta' Busuttil huwa dak li Simon ikkontesta l-elezzjoni ta' viċi kap nazzjonalista fl-aktar mumenti diffiċli li kien għaddej minnhom il-partit sabiex jagħti servizz u jgħin lill-partit biex bekk fi kliemhom għandu jiġi elett għaliex skont huma Simon Busuttil huwa baħri tal-maltemp u mhux tal-bnazzi biss. Il-votazzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista mistennija ssir is-sibt bejn l-10 ta' filgħodu u d-9 ta' filgħaxija f'Malta u bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 u nofs ta' filgħaxija f'Għawdex.